Ix-xahar ta' Ottubru huwa sinonimu ma' Pink October, kampanja biex tqajjem għarfien dwar il-kanċer tas-sider, però bl-istess mod ix-xahar ta' Novembru huwa sinonimu ma' Movember, kampanja biex tqajjem għarfien dwar il-kanċer tal-prostata u t-testikoli. Feluq l-20 sena tal-programm Replay fuq Net Television minħabba li l-udjenza tal-programm fil-maġġor parti tagħha hija rġiel, it-tim tal-produzzjoni mmexxi minn Christian Mikallef ħal inizjattiva biex joħloq kampanja ta' għarfien fuq it-televiżjoni lokali bl-isem ta' Replay Movember Challenge. Kif inhu sinonimu ma' dan ix-xahar bosta rġiel minn madwar id-dinja jħallu l-leħja tikber bħala parti minn din il-kampanja u t-tim tal-programm Replay għamel l-istess permezz ta' plejers uffiċjali u preżentaturi tal-programm. Ta' kull ġimgħa l-programm Replay fil-fatt qed ilaqqa lit-telespettaturi ma' dawn il-protagonisti li huma l-plejers tat-tim nazzjonali Malti Andrea Gius, Paul Fenech, Rowan Muscat, flimkien mal-goalkeeper Brittaniku Matthew Towns li hu persuna li jeleb il-marda tal-kanċer 3 snin ilu, flimkien ma' referi tal-FIFA Trustin Farrugia Ken. Magħhom jinaqdu l-producer u preżentatur ta' Replay Christian Mikallef flimkien mal-mistieden residenti tal-programm Konrad Sultana. It-tim ta' Replay qed iħeġġeġ il-pubbliku biex jipparteċipa biex aktar tinħoloq kuxjenza dwar is-saħħa tar-raġel.